Bis-swit l-entratura tal-kwartieri ta' Heritage Malta f'Bigi l-Kalkara, wieħed jilmaħ struttura mhux tas-soltu. Anki meta sa sena ilu kienet biss qafas ta' binja, xorta kienet tiġbed lajn għax l-eleganza tagħha kienet evidenti. Ħafna ħasbu li oriġinarjament din kellha xi funzjoni importanti u għalhekk kienet sorpriża meta sar magħruf għal xiex kienet tassew isservi. Din kienet imbniet biex isservi bħala spazju dedikat fejn il-pazjenti u l-uffiċjali setgħu joħorġu jpejpu l-bogħod miswali tal-isptar. Is-smoking shed hija struttura storika li tmur lura l-1898 li kienet tifforma parti mill-kumpless tal-isptar navali Ingliż ta' Bigi. Pjanti storiċi juru li kienet teżisti smoking shed d'oħra, ix-xaqliba fejn illum hemm l-Esplora, u dawn il-pjanti juru li smoking shed minnhom kienet isservi l-pazjenti l-irġiel fil-waqt li l-oħra kienet tal-uffiċjali. Sfortunatament din il-binja ntilfet xi żmien wara t-tieni gwerra dinjija. Fil-fatt dawn iż-żewġ binijiet jidhru f'ritratt storiku li kien ittieħed mill-ajru biex jiddokumenta l-ħsarat tal-gwerra. Din l-istruttura hija meqjusa bħala unika fil-kuntest Malti minħabba d-dissin arkitettoniku tagħha, fejn għandna spazju ottangonali mibni bil-ġebla tal-Franka, b'aperturi kbar fuq kull faċċata u saqaf mibni mill-linja mużingu. Fatt kurjuż huwa li bil-mod kif inbniet il-binja jidher biċ-ċar illi l-inġiniera Ingliżi ta' dak iż-żmien ma tantx kienu jafdaw il-ġebla Maltija mill-lat strutturali. Fil-fatt hawnhekk naraw kif il-blajiet tal-aperturi għandhom travi żgħar tal-ħadid imdeħħlin fil-qiegħ tagħhom għaliex kienu jibżgħu li ġebla tal-Franka mhix b'saħħitha biżżejjed biex iżżomm piż fuqha. Barra minn hekk naraw ukoll kif intużaw bħal stables kbar tal-bronz biex jorbtu iż-żewġ filati tal-gwarniċa flimkien. Din l-smoking shed turi wkoll il-mod inġenjuż li nbniet bih. Is-saqaf kien iddiżinjat biex joħloq ventilazzjoni passiva fejn l-arja sħuna d-duħan jitilgħu il fuq lejn is-suffett, jeddu mill-grilja tan-nofs u joħorġu mill-persjani żgħar fil-livell tal-gwarniċa, filwaqt li arja friska tidħol mill-persjani tal-aperturi l-kbar. Fl-istess ħin riħ li jgħaddi mill-persjani tal-lanterna ta' fuq ikompli joħloq pressjoni baxxa fis-saqaf u għalhekk ikompli jiġbed l-arja sħuna l fuq. Din is-smoking shed soffrit minn deterjorament sostanzjali matul is-snin, speċjalment fil-parti ta' fuq tal-binja. Għalhekk fl-2015 saru interventi biex ma tkomplix issir iktar ħsara u dawn l-interventi kienu jinkludu iż-żarmar u l-ħażna tas-saqaf, il-gwarniċa u l-aperturi. Eventwalment fl-2024 bdew ix-xogħlijiet tar-restawr li issa waslu fl-aħħar stadji tagħhom. Waħda mill-isfidi li kellna waqt dawn ix-xogħlijiet hija li mhux qed nirrestawraw elementi tal-ġebla biss iżda wkoll struttura unika tal-injam li din kellha tiġi dokumentata u żarmata biċċa biċċa sabiex kull element tal-injam seta' jiġi trattat individwalment u mbagħad terġa' tinbena skont it-teknika oriġinali. Dan seta' jsir ukoll għaliex sibna l-pjanti storiċi tal-din l-smoking shed u għalhekk stajna nużawhom u nimxu magħhom waqt ix-xogħlijiet tar-restawr. Issa li waslet fl-aħħar passi tar-restawr, se nkunu nistgħu ngawdu dil-binja mill-ġdid, imma mhux biex immorru npejpu sigarett.